Madwar 60 ħaddiema ta' najlon knitting se speċċaw mingħajr impjieg fi żmien li ġej. Jirriżulta li dawn il-ħaddiema mhux se jġeddilhom il-kuntratt tax-xogħol tagħhom wara li l-fabrika naqsula l-ordnijiet. Ħaddiema li ntlaqtu li tkellmu ma' One News qalu li dan kien l-arri gan li qatt setgħu jingħataw fil-miliet. Il-kumpanija li għaddejja b'taħdidiet mal-General Workers Union li tirrappreżenta l-ħaddiema mhux teskludi li jekk tkompli tiffaċċja aktar problemi ikollha tnaqqas aktar ħaddiema. Nhar it-tnejn meta l-Prim Ministru kien qed jagħti r-replika tal-budget tkellem dwar ir-rekord ta' impjiegi ġodda li rnexxilu joħloq il-gvern tiegħu. Il-kumpanija ta' Nylon Knitting ilha aktar minn 30 sena taħdem fil-qasam tat-tessuti. Qasam li Austin Gatlab imħatra fuqu li se jispiċċa u li ftaħar li rebaħ din l-imħatra f'sentejna.